F'omelija ċara u maħsuba biex tibgħat messaġġ lis-soċjetà ċivili nhar Santa Marija, l-Isqof ta' Għawdex Mario Grech tkellem dwar it-teħid ta' droga fil-festi. Fil-Katedral ta' Ċittadella Għawdex nhar l-Assunta, Monsinjur Mario Grech tkellem dwar kif id-droga hija ġerħa serja f'Għawdex u saħansitra fiha mhux biss qed jinqabdu żgħażagħ iżda anki tfal taħt l-età. Hawn min jinnota li llum naqas il-konsum tal-alkoħol fil-festi kieku din ħaġa tajba. Imma kienu hekk kif naraw tant persuni mdandmin wara l-marċijiet, saħa ir-raj spiritwali Għawċi. Żied isaqsi kif nispjegaw li sar hemm inqas konsum ta' alkoħol u żied sewwa l-beħ tal-ilma. Huwa minnu li fil-festi l-prezz tal-qratas tal-kokaina jisplodi biex hekk mhux biss jixorbulhom moħħhom imma butom ukoll. Ikkuntattjat minn dan l-istazzjon mingħajr tidwir mal-lewża, l-Isqof Grech sostna li hemm min qed jinqeda bil-festi biex jitraffika id-droga. Dak it-tarif li għandi illi hemm min japprofitta